Il-ġrajja tal-10 imġidma fl-Evanġelju ta' San Luqa turina li Ġesu jieħu pjaċir meta aħna nuruh ringrazzjament għal dak kollu li huwa jagħmel magħna. Wara li fejja 10 persuni u wieħed biss reġa' lura biex jirringrazzjah, huwa rrimarka mhux l-10 fiequ mill-lebra fejn huma d-9 l-oħra. Għalhekk, inżomm b'regola li f'kull ġid u bl-istess ferħ ukoll f'kull niket ngħid grazzi Għażiż Alla tiegħi. Għandna raġun nirringrazzjaw lil Alla mhux biss għax ħalaqna u għax qiegħed jieħu ħsiebna u għax fdina, iżda wkoll għal ġid li huwa jagħmel magħna, tant dwar ir-ruħ kemm ukoll dwar il-ġisem. Lil Alla jeħtieġ li nirringrazzjawh mhux bix-xuftejn biss, iżda bl-ispirtu u bil-verità, jiġifieri bil-volontà marruta dejjem u f'kollox mal-volontà tiegħu divina. Kristu qal lill-Venerabbli Xambon: Jien nippretendi minn kull bniedem dawn iż-żewġ kelmiet, grazzi u maħfra. Din hija ġusta li nirringrazzjawh f'kull ġid u anke f'kull salib, jew f'kull dulur u fil-kwieni kollha, u li nitolbuh maħfra bil-verità għan-noqqasijiet kollha tagħna. Min huwa ngrat mal-benefatturi tiegħu ma jistax ikun rikonoxxenti lanqas lejn Alla. Għalhekk fuq l-eżempju tal-Venerabbli Xambon ngħidu flimkien wara kull invokazzjoni: Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tal-ġranet kollha li qiegħed tagħtina matul il-ħajja tagħna. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tal-opportunitajiet li tagħtina sabiex nagħmlu l-ġid. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tal-familja, ħbieb u persuni għażiż tagħna. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tal-għajnuna li tipprovdilna fil-mument diffiċli tal-ħajja tagħna. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tal-persuni li jagħtuna parir fil-mumenti meta nkunu inċerti. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tal-grazzi kollha li ddawwarna bihom. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla. Tat-tagħlim tajjeb li tipprovdilna sabiex inkunu nistgħu nimxu warajk. Grazzi Sinjur Alla u aħfrinna Sinjur Alla.